M'hemmx tagħmel. Din kienet it-tweġiba xokkanti li ta' Liam De Bono lill-uffiċjali tal-Pulizija meta qalulu li seta' qatel lill-kuntistabbli Simon Xkembri. Dan ħareġ waqt ix-xhieda fil-kompilazzjoni tal-każ kontra Liam De Bono ta' 17-il sena li nsab akkużat bl-attentat ta' qtil tal-kuntistabbli Simon Xkembri meta fil-15 ta' Mejju li għadda saq fuq il-kuntistabbli u kaxkru għal diversi metri. Dan wara li Simon Xkembri kien waqfu f'ħalluqa minħabba li ma kienx libes seatbelt. B'kollox De Bono jiffaċċja 47 kap ta' akkuża li jinkludu hit and run li saq karozza mingħajr polza tal-assigurazzjoni u bi pjanċi folozz. Il-qorti semet fost oħrajn kif il-pulizija fil-control room fil-kwartieri ġenerali semgħu lil Xkembri jitlob il-liċenzja lis-sewwieq u l-karozza is-suq. Kien is-Surġent Christopher De Brincat mir-Rapid Intervention Unit li qalu li x'aktarx qatel lil Xkembri b'De Bono jwieġeb m'hemmx tagħmel. Fix-xhieda tiegħu il-kuntistabbli Luke Ċangura wkoll qal li l-akkużat ma wera l-ebda ndiema għal emilu. Waqt il-kontroeżami mid-difiża Ċangura ċaħat li offenda lill-akkużat jew li jeddu li joqtlu li l-wielu drijaw meta kien immanetjat u li juża t-taser fuqu. Hawnhekk l-Ispettur Fabian Flery fakkar li Liam De Bono kien eżaminat minn tabib wara l-arrest u ma kellu ebda marki ta' taser. Xed ukoll it-tabib Mario Scerri li ddeskriva l-ġrieħi li sofra l-kuntistabbli Xkembri u qal li ħwejġu ittiklu għal kollox u l-kustilli kienu jidhru u qal li idu ma setax tiġi salvata u kellha ssirlu operazzjoni il fuq mill-polz. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispetturi Chantel Asa u Fabian Flery filwaqt l-Avukat Franco De Bono qed jassisti lill-akkużat. Il-każ qed jinstema' quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud.